Fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżis ħuti nixtieqilkom l-għodwa tajba, illum il-ġimgħa, it-28 ta' Ġunju, il-Knisja tagħmel it-tifkira ta' Sant Irnew, Isqof u Martri u Dottur tal-Knisja. Ħanisimgħu ftit fuqu. Sant Irnew twielet għal-ħabta tas-sena 130 u ħal edukazzjoni fi Żmirna. Kien dixxieplu ta' San Polikarpu, Isqof ta' dik il-belt. Fis-sena 177 ġie ordnat saċerdot f'Lyon, Franza, u ftit wara għażluh Isqof tal-istess belt. Kiteb ħafna biex iħares il-fidi Kattolika kontra l-ereżiji tal-Injostiċi. Ħal martirju madwar is-sena 200. Kemm għandna tassew għax inroddu ħajli l-Alla għal dak kullu li għamel magħna permezz ta' Sant Irnew qaddisin bħalu. Dawn huma l-qaddisin tal-bidu eżis ħuti. Dan kien jaf nies li jiftakru l-Apostli, kien jaf qaddisejn li jiftakru lill-Apostli u għalhekk ix-xhieda tiegħu dwar il-fidi, dwar il-quddiesa kif kienet tiġi ċċelebrata dak iż-żmien hija importantissima eżis ħuti. Ejjew għalhekk nitħejjew għal il-quddiesa li fija nixtiequ nroddu ħajli l-Alla għad-demm tal-martri għax kif jgħid għaref ieħor tal-Knisja tal-bidu Tertuljanu kien jgħid id-demm tal-martri żerrija tal-insara u hemm fejn xteret id-demm tal-martri f'Lyon, fi Franza, fl-Ewropa. Jalla l-mulej jibierek u kattar il-Knisja tiegħu b'ħafna rġiel u nisa qaddisejn, b'ħafna vokazzjonijiet u għalhekk nitolbu minn qalbna f'dan il-jum. Ejjew għalhekk nitħejjew għal il-quddiesa billi b'umiltà fi skiet ta' qalbna nitolbu maħfra lil mulej għal ħtijietna. Int li lqajt b'imħabba kbira l-indiema ta' Pietru, mulej ħniena. Int li wett il-ġenna lil ħallil it-tajjeb, Kristu ħniena. Int li tidħol għalina midinbejn quddiem il-Missier, mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Sejrin noffru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għal ruħħuna Charlie Lewis. Nitolbu. O Alla, inti tajt il-grazzja lill-Isqof Sant Irnew biex iwetta il-verità tat-tagħlim tal-Knisja u ħabbrek sewwa l-paċi tagħha. Għamel bit-talb tiegħu niġġeddu fil-fidi u fl-imħabba biex dejjem infittxu li nkunu magħquda qalb waħda bejnietna b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mit-tieni ktieb ta' Slatin. Fid-9 sena tas-Sultan Sedekija fl-10 xahar fl-10 tax-xahar, Nabucodonosor, sultan ta' Babilonja, tala għal Ġerusalemm u l-eżerċitu tiegħu kollu. Waqqaf il-kamp qudiema u tella ħajt dawra mejt magħha u l-belt damet magħluqa f'assedju sal-11 sena tas-Sultan Sedekija. Fir-raba' xahar, fid-9 tax-xahar, meta l-ġuħ kien qabad jaħkem sewwa fuq il-belt u ma kienx hemm aktar ħobb san-nies tal-pajjiż, infetħet tiċrita fis-swar tal-belt u s-sultan bis-soldati kollha miegħu ħarab bil-lejl billi għadda mill-bieb ta' bejn iż-żewġ ħitan li kien jagħti għal ġnien tas-sultan. U waqt li l-Kaldin kienu jdawru l-belt minn kull naħa u qabad it-triq għall-Araba. Is-soldati Kaldin telquha għal wara s-sultan u qabduh fil-wita ta' Ġeriko.
fejn l-eżerċitu kollu tiegħu tferrex il-bot minnu. Is-sultan qabduh u ħaduh f'Ribla għand is-sultan ta' Babilonja u dan għatalu s-sentenza. Lill-ulied Sedekija qatilhom qudiemu stess u lil Sedekija għamih rabtu bil-ktajjen u ħadu Babilonja. Fil-5 xahar, fis-7 tax-xahar, kienet is-17 sena tas-sultan Nabucodonosor, sultan tal-Babilonja. Nebuzaradan, kmandant tal-asses, fizzjal tas-sultan ta' Babilonja, daħal Ġerusalem. Ħaraq it-tempju tal-Mulej u l-palazz tas-sultan. U d-djar kollha kbar ta' Ġerusalem u s-soldati kollha tal-Kaldin li kienu mal-kmandant tal-asses ġarfu s-swar ta' madwar Ġerusalem. U kull min kien fadal mill-poplu li kienu baqgħu fil-belt u dawk li kienu ċedew u għaddew għal mas-sultan ta' Babilonja u l-bqija kollha tan-nies. Nabuzaradan, il-kmandant tal-asses, ħadhom fl-eżilju. Il-kmandant tal-asses ħalla xi ħut minnhom fost il-fqar tal-pajjiż biex jaħdmu l-oqsma tad-dwieli u r-raba. Il-kelma tal-Mulej. Dejjem niftakar fik Ġerusalem. Dejjem niftakar fik Ġerusalem. F'xatt tixmajjar ta' Babilonja hemm għadna bil-qiegħda u bkejna, aħna u niftakru f'Sijon. Mas-siġar tal-luq tagħha dendilna iċ-ċetri tagħna. Dejjem niftakar fik Ġerusalem. Għax hemm dawk li jasruna talbuna nagħmluhom xi għanja, dawk li hemm maksuna stennew minna għana ta' ferħ. Għannulna mill-għana ta' Sijon. Dejjem niftakar fik Ġerusalem. Kif nistgħu nannu l-għana tal-Mulej fard barranija, tibbies li id il-leminija jekk qatt ninsalilek Ġerusalem. Dejjem niftakar fik Ġerusalem. Jeħilli jilsini mas-saqaf ta' ħalqi jekk ma niftakarx fik, jekk ma nżommx il-Ġerusalem il-fuq minn kull ferħ tiegħi. Dejjem niftakar fik Ġerusalem. Alleluja, alleluja, alleluja. Kristu rafa fuqu d-djufija tagħna u tabba bil-mart tagħna. Alleluja. Alleluja. Il-Mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Mattew. Kif Ġesu niżel fuq il-muntanja, niżel minn fuq il-muntanja, folo l-kbar marru warajh u resaq fuqu wieħed lebrus. Nxteħed qudiemu u qallu, Mulej, jekk trid tista' tfejjaqni. Ġesu mettidu fuqu, messu u qallu, irrejt kun imfejjaq u minnu fih ġismu ndaf mill-lebra. U qallu Ġesu, qis li ma tgħid lil ħadd, iżda mur uri ruħek lil qassis u għamel l-offerta li jordna Musè biex hekk tagħti xhieda li inti fiqt. Il-kelma tal-Mulej. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minn nobietna. Forsi smajtuha xi darba l-espressjoni ta' San Ġirolmu u x'hekk għaddejs kbir u importanti ħafna fl-istorja tal-Knisja għax kienu li traduċa l-ewwel darba l-Bibja kollha mill-lingwi oriġinali fis-seklu 6 dan, jiġifieri ħafna żmien ilu, jiġifieri mill-Ludi u xi partijiet ukoll Grek tat-Testament il-Qadim u il-Grek li kien miktub u xek it-Testament il-ġdid kien miktub kollu bil-Grek oriġinarjament għax dak iż-żmien eżisħut il-Grek kien qisu l-Ingliż tal-lum. Imbagħad l-istorja nbidlet ħawver l-Imperu Ruman u l-Latin ħa post il-Grek.
U allura San Ġirolmu qaleb il-Bibja kollha mill-lingwi oriġinali mill-Ludi u l-Grek għall-Latejn. Kienet ġrajja importanti ħafna u dik il-Bibja il-Knisja baqgħet tuża sal-1950ijiet bejn wieħed u ieħor, kienet tissejjaħ il-Vulgata. Dal-qaddis kbir li mar jgħix far ġewwa Betlem fejn il-kelma talla saret laħam biex jagħti l-kelma talla lid-dinja mhux hekk. Kien iħobb jgħid min ma jafx l-Iskrittura ma jafx il-Kristu. U min ma jafx il-Kristu ma jafx il-qawwa talla u s-salvazzjoni ta' Alla Ġesuti. U għalhekk illum nixtieq nagħmel appell lilna l-Kattoliċi, lilna li niġu l-Knisja, lilna li ta' kuljum forsi anke nsegwu l-quddiesa mid-dar għax forsi ma nistgħux immorru fil-Knisja. Ejjew inħobbuha l-kelma talla, ejjew naqrawha, ejjew nfittxu li nifhmuha, għax kif nistgħu nkunu nafu minnu Ġesu ma nafux il-kelma tiegħu Ġesuti. U llum hekk kif smajtu l-ewwel qari huwa mument importanti ħafna fl-istorja, ma ninsewx li Alla intervjena fl-istorja ta' poplu, il-poplu talla tat-Testament il-Qadim. Kif Alla jintervjeni fl-istorja tagħna llum. Ġesuti. U allura biex nifhmu l-Bibja irid ikollna ftit background storiku wkoll. Il-ġrajja tal-lum hija ġrajja li ġrat vera 587 sena qabel Kristu. Meta Nebukadnezzar kif smajna jew Nabucodonosor ġieli nsejħulu hekk ukoll, dan kien sultan tal-Babilonja, kien imperu kbir fejn illum hemm l-Iraq bejn wieħed u ieħor u x'hekk. Kien kiber ħafna jattakka is-saltna żgħira li kien fadal ta' Ġuda jew Ġudea u jaqrida. Ifarrak it-Tempju ta' Ġerusalemm, il-bieraħ smajna l-ewwel parti tagħha għax dan l-assiedu ġara f'żewġ fażijiet. L-ewwel darba jieħu biċċa min-nies u poġġi sultan biex ngħidu hekk servili għalih u mbagħad jiġi u jaqri dal kollox fis-sena 587 qabel Kristu. Allura biex nifhmu pereżempju il-profeti, il-kotba tal-profeti Iżajja, Eżekjel, rridu nkunu nafu li dawn kollha ħadmu ippritkaw biċċa qabel l-eżilju, biċċa waqt l-eżilju, biċċa wara l-eżilju Ġesuti. Tenna ħafna biex nifhmu l-kelma talla. U x'hekk allura dan hu din il-ġrajja tant importanti li smajna fl-ewwel qari. U Ġesuti kieku ninteressaw irwieħna iżjed, insibu anke kotba u laqat li jgħinuna, dawn ħajjenuna ħafna biex nifhmu l-kelma talla. U x'hekk. Kien niġu għall-Vanġelu tal-lum. Ġesuti Ġesu fl-Evanġelju tal-lum bidel l-istorja tad-dinja ta' Vanġelu qasir, forsi fih 3 versi, u x'hekk. Mill-vers 1 sa 4 tal-kapitlu 8 ta' San Mark imma l-impatt tiegħu. Fi żmien Ġesu l-lebrużi Ġesuti kienu nies li kulħadd jibża minnhom ta'. Kienu nies li n-nies komuni kienu jaħsbu li għajnejk jaqgħu fuqhom biss tista' tittieħed. Kienu nies meqjusin misħutin minn Alla. Kienu nies li jdu jitilqu minn qalb il-komunità u jmorru jgħixu l-barra waħidhom ġo xi jar f'miżerja kbira. Forsi xi darba xi ħadd kien iħenna għalihom jaħdilhom xi ftit ikel li poġġi ħemmek u jitlaq jiġri. Kienu nies li jsofru minn loneliness esaġerata. Kjaraw il ħadd fil-bogħ ġej irid jibda jgħajjed imniġġes. Kienu nies li jekk jersqu lejn il-komunità jkunu jiksru l-liġi. Mhix xajta Ġesuti. Nistgħu nimmaġinaw id-dbatija. Jien naħseb fl-istorja tal-bniedem kollu ma kienx hemm dbatija iżjed minn dejn, dbatija fiżika, dbatija psikoloġika, dbatija spiritwali. U x'hekk. Kienu u x'hekk ħanejtek nies morbija mid-dinja, mitfunin kważi ħajjejn biex ngħidlek. U x'hekk. Dan il-lebrus jikser il-liġi, jersaq lejn Ġesu, inxteħed qudiemu qallu mhix xajta ta'. Mulej jekk trejt tista' tfejjaqni, jaqbdek il-bart. Tafx qed jgħidlu hu. Qed jgħidu dak li d-dinja kollha u l-mediċina kollha ma jistgħux jagħtuni. Mulej jien tista' tagħtihuli. X'qawwa kbira, x'fidi kbira. U nnutaw x'ġara, Ġesu mett idu fuq u messu. Min kien se jażżar da jmiss lebrus Ġesuti? Marejt bil-lebra. Messu qallu ir-rejt kun infejja. U minnu fih ġismu ndaf mill-lebra Ġesuti.
X'meravilja. Ma Ġesu jgħidlu ejs li ma tgħid lil ħadd. Ġesu ma rridx pubbliċità ta' din id-dinja kif ħafna drabi naqgħu fija aħna. Iżda muru ri ruħek lil qassis u għamel l-offerta li jordnalek Mosè. Obdi dak li tgħidlek il-liġi Eżis ħutej. Ġrajja bħal dejn u ġrajjiet oħra simili bdew jiġu interpretati anke b'mod spiritwali. Eżis ħutej, jiġi f'xiġifieri. Jiġifieri dak li l-lebra tagħmel lill-ġisem ġie mxebbaħ ma' dak li d-dnub jagħmel fir-ruħ tagħna. Kif il-lebra tisfigurak fiżikament, hekk id-dnub jisfigurak spiritwalment. U kif Ġesu biss jista' jfejjaq il-lebra, hekk Ġesu biss jista' wkoll ifejjaq mid-dnub. Għand min jersaq għandu b'fidej. Eżis ħuti kull meta nersqu lejn il-qrar inkunu nagħmlu bħal dan ir-raġel u lil Ġesu ngħidlu Ġesu dak li ħadd ma jista' jtini jiġifieri l-fejqan mid-dnub dak inti tista' tagħtihulej. Dak hu l-qrar Eżis ħuti. Attaraw x'qawwa l-qrar. Ġrajja sempliċi li tibdel l-istorja tal-bniedem. U l-qrar huwa ġrajja sempliċi li tibdel l-istorja tiegħi u tiegħek. Ejjew nitolbuh bil-qalb il-mulej illum Eżis ħuti. X'vanġelu sabiħ, kemm għandna bżonn nirriflettu fuqu u nitolbuh il-Ġesu jagħtina ftit minn dik il-fidi li kellu dan il-lebrus. Għax kieku jkollna ftit minn dik il-fidi, ħajjitna tinbidel, l-istorja tagħna tinbidel, pajjiżna jinbidel. Mu bil-wieħ. Aħna u nagħtu ġieħ illum lil San Irenew li tul ħajtu kollha għamel dejjem dak li jfisser ismu billi dejjem żamm fi ħsiebu l-paċi. Nitolbu l-Alla iseddaq ħajjitna fis-sliem u jeħlisna mit-telfien ta' dejjem. Wassal li l-knejjes kollha nsara l-għaqda u s-sliem bejniethom biex ikunu l-koll ħaġa waħda flimkien fil-Knisja waħda tiegħek nitolbu ismana. Dawwa l-fema tas-setanin tal-art biex iħabirku bla qiegħda għas-sliem u l-paċi fid-dinja, mod speċjali fl-Ukrajina, fl-art imqazza u f'postijiet oħra fejn hemm il-ġilied u l-inkwiet u fid-dinja kollha billi jkunu aktar sinċieri ma' xulxejn ħalli jkun hemm aktar fiduċja bejniethom nitolbu ismana. Biet minn fostna kull ma qiegħed jifridna u għamel inkunu l-koll qalb waħda bejnietna bħala familja waħda u liet il-missier tagħna tas-sema nitolbu. Daħħal fis-saltna tiegħek tal-għena u s-sliem lil-qaddej tiegħek ħuna Charlie Lewis u lil ħutna mejtin kollha nitolbu. Wettaqna bil-grazzja tiegħek ħalli nżommu dejjem qawwija fostna l-għaqda fl-imħabba bir-rabta tas-sliem nitolbu ismana nitolbu. Eżis ħuti kull nhar ta' ġimgħa nixtieqek niftakru kista jkun f'ħutna li qed ibatu iktar minn kulħadd ibati xi ftit. Ma jkun hemm momenti fil-ħajja fejn it-tbatija tkun iktar intensa u xekk u żgur li hawn fostna hawn nies li qegħdin isegwu dil-quddiesa permezz tat-televiżjoni jew mezzi oħra li forsi bħalissa iħossu t-toqol tas-salib iktar minn normali. M'intomx waħedkom. Il-mulej magħkom, fittxu l-għajnuna. Il-komunità nisranija, ejjew ma nħallu l-ħadd ibati waħdu għalhekk aħna nsara. Iridu nġorru s-slalib ta' xulxin, nifirħu flimkien u nibku flimkien. Għalhekk aħna nsara. Nsellmilkom eżis ħutna li ssegwu dil-quddiesa intom il-morda l-anzjani, persuni bi bżonnijiet speċjali, intom li tieħdu ħsieb ta' persuni vulnerabbli, intom li titolbuna nitolbu għalikom u intom li teħtieġu t-talb tagħna, il-mulej jafkom, il-mulej qrib tagħkom. U Omna Marija l-om tagħna tkenninkom taħt il-mant ħanin tagħha. Ejjew fiskiet nofru lil mulej it-talba tagħna. Mulej Alla li tista' kollox, inta għażilt fl-ewwel żminijiet tal-Knisja lill-Isqof Sant Irenew biex iħabbrek għas-sliem bejn il-knejjes insara kollha, għamel l-ispiritu li bih kien imħeġġeġ San Irenew iħeġġeġ ukoll il-knejjes insara tal-lum biex fi żmienna stess isseħħ l-għaqda tal-insara u l-koll inkunu ħaġa waħda fi Kristu li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem.
Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Imbierek Alla għal dejjem bil-misteru ta' dan l-ilma u l-bejt ikollna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-medmin. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-imbejt li qegħdin nofrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina ix-xorb tar-ruħ. Imbierek Alla għal dejjem. Il-qana mulej Alla tagħna u li uniedma quddiemek u għamil li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Naddafni mulej u id-dnub tiegħek. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Ikun ta' glorja għalik mulej, is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek, kolna ferħana bid-daħla ta' Sant Irenew fis-sema, għamel li bis-saħħa ta' din l-offerta nimtlew bl-imħabba għal verità biex inżommu sħiħ fil-fidi tal-Knisja u konna l-qalbna l-għaqda tal-insara bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom, nerfew lubna l-fuq, nizzu ħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier għaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għaliex sa nirnew bħal martirju għall-istqarrija ta' ismek biex bħal Kristu b'demmu jagħti xhieda tal-emejjel tiegħek tal-għaġeb meta turi l-qawwa tiegħek fl-aqwa tagħha sewwa sew f'minu dajjef u ssaħħaħ lil minu nieqes mill-ħila biex ikun jista' jixed għalejk bi Kristu Siedna. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nieqfu nfaħruk fuq l-art u bla qiegħda ntennu lil-kobor tiegħek. Għaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewiet. Għaddejs tas-sewent mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija, għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati ħal ħobż radd il-ħajr qasam tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidej inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt bil-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra x'oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mit-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isqifijiet u l-ministri kollha tiegħek
u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mod speċjali llum qegħdin nitolbu għal ruħuna Charlie Lewis. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla u tagħna Marija, mar-raġel ġust tagħha San Ġusepp, mal-Apostli Sant Irenew u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Eżis ħuti anke r-reliġjon ta' żmien Ġesu lill-Ebrews kienet tgħidu itlaq dbiet, kienet tista' biss tikkundanna. Eżis ħuti. Dak li tagħmellek ir-reliġjon mingħajr Ġesu huwa Ġesu li jgħidlek ejja. U iktar mal-bniedem ikun makkes Ġesu jgħidu iżjed ejja. Arawx differenza r-reliġjon mingħajr Ġesu u l-fidi li jagħtina Ġesu. Eżis ħuti. Rridu nqogħdu attenti ħafna x'din hija tentazzjoni tagħna wkoll. Reliġjon mingħajr Ġesu ma jfissirx reliġjonijiet oħra. Nistgħu aħna wkoll noħolqu nagħmlu ħafna affarijiet tagħna ma fiċ-ċentru tagħhom ma jkunx hemm Ġesu. U fejn m'hemmx Ġesu m'hemmx il-bniedem. Fejn m'hemmx Ġesu lill-bniedem u lill-batut. Ngħidulu itlaq dbiet, eżis ħuti. Ejjew għalhekk waqt ngħidu t-talba tal-missierna. Nifhmu u ngħixu din it-talba li tgħidilna il-qalba ta' kollox hija l-imħabba. L-imħabba ta' Alla lejna tagħna lejh u tagħna lejn xulxin bħal aħwa. Ngħidu bil-qalb, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema u hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrid, iżda ħlisna mid-deni, ħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħaresx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija stimulata li inti trid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lin. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lin. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din tqarbina bil-ġisem u d-demm tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Dan hu l-ħaruf Alla, dan hu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha. Ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoq li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal-ħajja ta' dejjem.
Kohom beraħ għal-Kristu huwa jaraf xem ġewwa kull bniedem iftħu qalbkom mingħajr biża' fittex il-qalun il-Kristu. Ħanejdu issa talba lil Ġesu msalla hawnhekk għandna immaġni sabiħa nitolbu qudiema, imbaxxu rasna qudiemna. Però dik hija immaġni, speċi ta' ritratt. Fejn tiltaqa' ma' Ġesu msalla bħaj fl-Ewkaristija, eżis ħutej, u fħutna li qed ibatu meta nħennu, meta ngħinu min qed ibati, meta ngħinu l-lebrus, meta ngħidu l-batut. Inkunu ngħinu lil Ġesu msallab stess. Fih naraw lil Ġesu msallab stess. Inqmu bil-wieqfa, ngħidu bil-qalb, nadurawk, o Ġesu wimberkuk. Nadurawk, o Ġesu wimberkuk. Nadurawk, o Ġesu wimberkuk. Nitolbu, fil-ħnina tiegħek mulej, kattar fina il-fidi f'dawn il-misteri qaddisa u għamel li tassew nibnu ħajjitna fuqha biex bija nitqazzu bħalma bija kiseb il-glorja l-isqof San Irinew li baqa jistqarra sal-mewt bi Kristu siedna. Infakkarkom l-għada hija festa għażiża ħafna, San Pietru, San Pawl, tkun ħaġa sabiħa li min jista' jieħu sehem fil-quddiesa. Il-mulej magħkom. Ibarikkom Alla li jista' kollox, il-Missieru l-Iben u l-Ispiritu Santu morru fil-paċi ta' Kristu. U l-jum it-tajjeb lilkom il-koll. Madonna